Bejn l-20 u l-31 ta' Lulju fil-kampus tal-Università ta' Malta s'issir it-tielet edizzjoni tal-APS Summer Festival, festival li beda jsir hekk kif faqqet il-pandemija tal-COVID sabiex l-artisti seta' jkollhom post fejnjesibixxu t-talent tagħhom. Matul dan il-festival il-quadrangle tal-Università ta' Malta se tinbidel f'avventura artistika bis-sem ta' wħud mill-aqwa talent lokali kif ukoll internazzjonali. Tat id-direzzjoni artistika ta' Analiza Xkembri flimkien ma' ċelebrazzjoni ta' arti u l-maġija li se joffru l-artisti li se jkunu qed jieħdu sem, il-pubbliku huwa assigurat li se jkollu il-jieli b'differenza mill-isbaħ. 12 il-ġurnata li matulhom se jieħdu sem 20 artist li se joffru spettaklu mill-isbaħ għal gosti ta' kulħadd, minn mużika live għasfin, minn teatru mużikali għal attivitajiet speċifikament għat-tfal. Netnews tkellem mad-direttur artistiku Analiza Xkembri li spjegatilna l-importanza ta' dan il-festival li jagħti ċans lill-artisti juru it-talenti tagħhom. Wara l-pandemija speċjalment naħseb huwa importanti ħafna li stage bħal da jerġa' jkun preżenti u li l-artisti jerġa' jkollhom spazju fejn jeżibixxu ruhom u jaħdmu il-ġob tagħhom għax fl-aħħar mill-aħħar huwa hija l-professjoni tagħhom. Però din hija sena partikolari fejn hawn ħafna events speċjalment lokali u allura l-ispazju qed jibda jkun żgħir u qed jibda jinħoloq minn event għall-oħra. Dal-festival huwa festival żgħir, aħna nsejħulu Boutique Festival apposta by choice illi l-festival l-APS Summer Festival jibqa' Boutique Festival għal żewġ raġunijiet prinċipali. L-ewwel biex l-udjenzi iħossuhom iktar safe jiġu f'events bħal dawn għax il-pandemija għadha magħna u allura event forsi iżgħar dak li jkun jista' jħossu iktar safe. U t-tieni biex ukoll nkunu nistgħu nagħtu esperjenza personali kemm lill-artisti li jkunu qegħdin jaħdmu magħna kif ukoll lill-udjenzi li jiġu jattendu jixtru ticket biex jaraw dak kollu li aħna preparajna l-jom. Dan il-festival se jkun qed joffri wkoll numru ta' workshops lill-artisti kif ikoll opportunità lil pubbliku ġenerali sabiex jagħmel dawn il-workshops flimkien mal-artisti infushom. Interessanti il-fatt li meta l-pubbliku jasal għal dan il-festival issib jilqgħu installazzjoni artistika li tirrappreżenta tqaċċit tas-siġar li kien sar sabiex ikun imwetta il-proġett tas-Central Link.